Il-kap nazzjonalista Bernard Grech stqarr li hawn min jistħilli hu Malti. Dan qalu waqt li kienet jiġi intervistat fuq il-medja nazzjonalista waqt li kompli attakka l-investiment mill-programm ta' ċittadinanza bħalma għamlu l-esponenti tal-fer estremista nazzjonalista. Dawn ma jridux juru isimhom, jiġifieri jistħu li huma Maltin jekk intistħi li jinċati ċittadin Malti, ma rridekx, le. Din id-dekjarazzjoni fakret f'dak li kien qal Bernard Grech innifsu qabel ma kontesta għal kap nazzjonalista fis-sajf tal-2020. U ma nibżawx inkunu msifrin kif sfortunatament sirt niddejjaq nagħmel jien u ngħidilhom jien minn Malta. Onestament, Amy, sirt inkun msifer u peress li jiena kun jomi Grek meta jsaqsuni minn fejn ngħidilhom jiena mill-Greċja. Allura faċli nitwemmen, tajjeb, mhix ċajta veru hekk nagħmel. Għax nistħi ngħidilhom li jien Malti